meta aħna qed nitkellmu fuq surplus, tajjeb, ma jfissirx again li dak is-surplus huwa xi ħaġa isu xi kejk ħajrqasam u ħnatu biċċa lil kull ċittadin Malti u għawċi. L-affarijiet ma jaħdmux hekk. L-ewwel l-istatistika jekk inħarsu ftit l-istatistika tindika li fejn tidħol inequality, tajjeb l-inegwaljanza, tajjeb, żdidna mhux naqasna. Mela allura anka dik li huwa distribuzzjoni li hijiex waħda fair tajjeb u ma' kulħadd. Il-problema ta' dawn il-kontratti fil-fatt naħseb hija diskussjoni nazzjonali. U ir-raġuni hi wkoll illi probabbli anke ħafna mill-businesses li għandna pjuttost anke fejn jidħlu anke businesses barranin japplikaw li nfushom dak li jgħidulu short-termism. Short-termism jitlob riżultat malajr. L-employer ma jkunx irid jintrabat għal żmien twil u allura jirriżulta mingħajr ma trid għalkemm aħna ovvjament ngħidu li m'għandux ikun għaliex long term planning, long term future, long term career huwa l-aħjar ħaġa. Is-surplus li jkollok pjuttost tanke skont jiena trid iktar issa nistudjaw fej u kif x'nutilizzaw il-kuntest u l-bilanċ ta' bejn kemm hawn barranin u kemm hawn Maltin. Imma mhux biss bħala numru, imma bħala kwalità wkoll tiġi studjata. Is-surplus fidi il-ħaddiema, tajt il-ħaddiema barranin. Il-ħaddiema barranin hemm bżonnhom mingħajrhom l-ekonomija ma kienx ħadd espandi kif espandit. Hija karatteristika xi ħaġa tajba qegħdin niġġestixxu il-ħaddiema barranin kif suppost dik hija xi ħaġa li jridu niffokaw fuqha. Għaliex għax il-ħaddiema barranin oramai saru issa xi ħaġa essenzjali. U jekk maħniex ħanidħlu bis-serjetà ta' daw il-ħaddiema kif qed jeffettwawna, hemm ċans illi ikollna nifaċċaw problemi li tfisser li l-ekonomija tibda tiċkien u mhux tkompli tispandi. L-eżiġenzi fis-suq tax-xogħol illum inbidlu ħafna, jiġifieri huwa stat ta' fatt li n-negozji llum għandhom inqas foresight milli kellhom fil-passat, jiġifieri jekk qabel stajt tippjana fuq medda ta' sentejn tlieta, illum għandek 6 xhur sena li taf eżattament fejn se tkun. Però min-naħa l-oħra jidher ukoll li hemm element ta' kuntratti b'terminu qasir li qed jiżdied anki minħabba fil-fatt li ħafna mill-impjegati li tiġi minn pajjiżi barranin huma dak li ngħidulhom third country nationals fejn il-kuntratti tagħhom ikunu sena b'sena. Mela naqbad fuq l-ewwel fuq l-impjiegi għandek mix kbira. Għandek il-barranin qed jingħataw kuntratti żgħar. Għandek oħrajn qed jingħataw ta' seasonality u mbagħad hawn kuntratti fejn qed jingħataw individwalment bħala kuntratti kun definitu jaqilbuh mill-ewwel indefinita xibża li ħajtilhom għax hawn domanda kbira n-nies tekniċi u nies b'ċertu ħiliet u abbiltajiet. Fejn jadħol il-nies bil-kuntrattur, dak qegħdin nagħmlu ġlieda sieħana speċjalment fil-privat għax dawn laqsiet ħallsu l-istess paga. Allura jien għandi postijiet tax-xogħol fejn jien għandi dar tax-xjuħ fejn ħaddiem li hu impjegat direttament qed jitħallas bil-paga skont il-ftehim kollettiv. U xi ħadd ieħor irid jgħinni l-istess anzjan qed jitħallas bil-paga minima. Allura rridu naraw li dawk hemmhekk dik il-liġi tiġi rranġata biex tkopri l kulħadd.